Is-sibt filgħodu, bosta qamu maħsuda bl-aħbar tal-mewt ta' Alan Galia, ġuvni ta' 19 sena mill-Mosta li tard il-ġimgħa filgħaxija kien involut f'inċident ta' traffiku fl-imġarr. Stqarrija tal-Pulizija s-sibt filgħodu konfermat li għall-ħabta tal-11:15 ta' filgħaxija fit-triq Sertemm Miżammit l-imġarr seħħet ħabta frontali. Minn investigazzjonijiet tal-Pulizija tad-Distrett tal-Mosta u tar-Rapid Intervention Unit, irriżulta li karozza tal-għamla Toyota missjuqa minn Galia u li fija kien hemm ukoll passiġġier ta' 18 sena ħabtet ma' van tal-għamla Mitsubishi missjuqa minn raġel ta' 35 sena mill-imġarr. Galia kien qed isuq lejn il-Mosta u s-sewwieq tal-van kien qed isuq lejn l-imġarr. Fuq il-post kellhom jissieħu wkoll membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex inħarġu żewġ żgħażagħ mill-karozza waqt li tim mediku tal-emerġenza mill-isptar Mater Dei tallgħu għajnuna. It-tliet persuni involuti fl-inċident ittieħdu l-isptar għal aktar kura, iżda Galia miet ftit wara kawża tal-ġrieħi li ġarrab. B'rabta mal-inċident inħatret inkjesta mmexxija mill-Maġistrat tal-Għassa Marsien Farrugia. Is-sibt filgħodu l-midja soċjali kienet miżewda bl-tratti ta' Galia e kif ħafna fakru l-memorja tal-ġuvni. Fost ħafna minn sħabu kien hemm min fakkar fi żminijiet mill-isbaħ li għexu flimkien. Persuna partikolari fakkar kif Galia kien għenu jarmar għaddiena għal-festa u kif kull darba li kien jitolbu pjaċir, dlonk kont taraħ ġej bir-rota. Oħrajn spjegaw kif id-daħka fuq wiċ Galia kienet waħda unika.